Grupp ieħor ta' persuni li waslu b'mod illegali f'pajjiżna ġew irritornati lejn il-pajjiż tal-oriġini tagħhom, dan permezz ta' operazzjoni ta' ritorn li saret mis-sezzjoni tal-immigrazzjoni tal-Pulizija. Dawn l-immigranti huma minn barra l-Ewropa u waslu f'pajjiżna irregolarment bil-baħar fl-aħħar sentejn. Huma ġew irritornati wara l-proċess tal-ażil iddeċieda li ma kienx ħaqhom protezzjoni u ma kienx hemm riskji għalihom jekk dawn jintbagħtu lura lejn pajjiżhom. Fi stqarrija, il-Ministeru għall-Intern qal li l-proċess tar-ritorn mhuwiex faċli, speċjalment minħabba l-fatt li dawn l-immigranti waslu f'Malta mingħajr dokumenti. Infatti analiżi tal-Qorti tal-Awdituri Ewropej li saret fl-2020 sabet l-inqas minn 30% tal-immigranti regolari minn barra l-Ewropa jiġu ritornati mill-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. Dawn id-diffikultajiet żdiedu hekk kif faqqet il-pandemija tal-COVID-19. Intant fuq il-paġna tiegħu ta' Facebook il-Prim Ministru Robert Abela qal li l-Gvern immexxi minnu huwa kommess li jpreveni l-waslit ta' migranti regolari, jaqsam il-pis ma' pajjiżi Ewropej u jirritorna migranti li ma jkunux jeħtieġu protezzjoni. Waqt żjara li għamel lill-iskorti li ħaddu sehem f'din l-operazzjoni ta' ritorn, il-Ministru għall-Intern Byron Camilleri qal kif pajjiżna qed jibgħat messaġġ ċar f'dan is-settur. Pajjiżna qed jibgħat messaġġ illi min ma jikkwalifikax għall-protezzjoni għandu jintbagħat lura. Mhux proċess faċli, speċjalment f'pandemija. Iżda bis-saħħa tal-impenn tal-Korp tal-Pulizija, tas-soldati tagħna u diversi oqsma oħra taħt il-Ministeru tal-Intern, illum grupp ta' persuni qed jintbagħtu lura lejn il-pajjiż tal-oriġinu tagħhom wara li t-talba tagħhom għall protezzjoni falliet. Il-Ministru Camilleri kompla jgħid li l-Gvern huwa kommess li jkompli jinvesti f'dan is-settur. Bħala Gvern kommessi li nibqgħu ninvestu f'dan is-settur anke kif ħabbarna fil-budget billi nwaqfu Returns Unit li jkun speċjalizzat fuq dawn l-oqsma.